Ġie ffirmat ftehim bejn l-Università ta' Malta, l-MCAST, il-Fondazzjoni eSkills Malta, l-Istitut tas-Servizz Pubbliku u l-Uffiċċju tal-Prim Ministru biex isir taħriġ fl-intelligenza artifiċjali għat 3 snin li ġejjin. Dan il-ftehim ġie ffirmat bħala parti mill-ġimgħa għas-Servizz Pubbliku bit-tema Ninvestu fil-kwalità. Is-Segretarju Permanenti ewlieni Mario Kutajjar qal li dan il-ftehim huwa turija ta' impenn mis-servizz pubbliku sabiex ikun b'saħħtu u anke jingħaqad mat-tiġdid li sar fl-aħħar snin. Is-Sur Kutajjar qal li dan it-taħriġ fl-intelligenza artifiċjali huwa parti mit-tieni fażi tat-tiġdid permezz tal-istrateġija l-ġdida tas-servizz pubbliku. Intqal kif dan se jwassal biex ikun hemm iżjed ħaddiema speċjalizzati. Dan il-ftehim li ġie ffirmat se jbiddel l-isfidi f'opportunitajiet għal ħaddiema li huma parti miċ-ċivil. Min-naħa tiegħu ir-Rettur tal-Università ta' Malta, il-Professur Alfred Vella, spjega kif dan il-ftehim se jtejjeb il-kwalità ta' dawk li jaħdmu fiċ-ċivil u l-intelligenza artifiċjali. Qal ukoll li dan il-ftehim se jressaq aktar viċin li riċerkaturi tal-Università mal-ħaddiema fis-servizz pubbliku. Il-Prinċipal u l-Kap Eżekuttiv tal-MCAST, il-Professur James Kallejja, semma kif l-iżvilupp fit-teknoloġija jagħmel dan it-taħriġ f'intelligenza artifiċjali importanti. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Fondazzjoni eSkills Malta, Karm Kakija, spjega kif dan it-taħriġ jibda mill-bażi tal-intelligenza artifiċjali iżda jidħol ukoll fl-etika.